tal-kunta tal-awraq li ħan sejjer din il-papra li għandijaw fil-basket flimkien ma' Ellen fil-kċina tiegħu. Ellen, kif inti l-ewenet? Ogħajta, mhux ħażin. X'ħan sejru llum? Mela. Tara l-ingredjenti hawnhekk quddiemna. Inti ġibtilna l-papra, mela aħna nagħmlu pezza bih bil-papra, mbagħad ħan nagħmlu platt ieħor kannelloni block style. Interessanti. Nibdew? Nibdew ħa naraw. Mela, ħan nispjega kif nagħmlu il-kannelloni, issa di pasta. Tal-lasagna, għallejnija ftit minn qabel. Ġifieri kemm għallejta ftit, għallejta naqra. Ma tkun tista' tinħadem, tista' tagħmel akwa kannelloni. Għaxin kellha. Kellha tfarraq. Fuq isem sajjer, eżatt. Issa, hawnhekk għamilna taħlita, da l-ok sejr trid tissajru bil-mod ħafna għal tul ta' ħin. Mbagħad taqlalu l-malatma u ħallek nilu l-porxina, mushrooms, naqas stock, tu fih. Hemm it-taħlita. Eżatt. Tajjeb twist. Ferra tajjeb. U da ġas jiġri kemm naqbdu t-taħlita. U nagħmluha fil-kannelloni. Intu għal-forma minn l-ewwel. Ħanġibhom kannelloni. Eżatt. Blaġina tal-lasagna. Eżatt. Mbagħad kemm taqbad il-pasta. U d-dawa. Tirrawlija. Taqsekku. Issa, aħna nagħmlu hekk. Nagħmluha fil-kling film jew string lenzin. U dal-mod, meta ssajjara, tista' ssajjara fih. Eħ, bes tinsajruha fil-plastik, alright, ħalli. Tibqa' sew. Ma tinfetaħx. Għax nimmaġina, infatti jekk kont ħansaqsik. Tara daqsekku. Jemmek għandna xejp u lita u ma tkun lesta biex mur fil-ilma jali. Sewa? U mbagħad ovvjament kemm tħolla. U hekk għandi tnejn, ħan niżilhom. Ħan naraw naqra. Ibdew minnaw, għandna l-ilma ibaqbaq u niżilhom forsi jieħdu 5 minuti. Per eżempju dina ma kontx nafissa tagħmilha f'xorta fil-plast fil-sitt. Mela anke fil-forn. Jekk tagħmel liers tajbin ma jdub xejn. U xi kemm inħallu fuq in-nar? Isu 5 minuti għax. Alright. Da seku. Issa, hawnhekk għandna il-krema. Krema. Ħalib basically naqra krema u selerja li hija l-karfusa. Imma l-karfusa mhux il-karfusa l-ħadra li narawha aħna. Orrejt. Tkun fil-ħamrija. Il-fejn di ħan saħnuha bil-mod li ħad tkun il-base tas-sostana. Tas-sostana. U hawnhekk għandi dan il-basal xalott. L-istess da sajjarnih fuq il-grilja bil-qoxra kollox. Sakke bin ħara u jieħu dik it-toma isu ta' barbecue. Mod kemm insajruh, insaħnuh f'naqasajr il-mawbutir. Il-mawbutir. Dasek, emaġin ta' il-mawbutir. U t-tir seasoning u tħallihom jisnu bil-kwit. Il-vidawnu ma' ġanna il-bażiet, eżatt għaddejjin. Kollox għaddej. Issa s-adattant. Insajru d-dabri, s-saxin. Għarrejt, dik jgħi naħseb il-papra hija. Eżatt, mela wekk għandna taġen nitfa' fuq temperatura baxxa. Dejjem insaħnu t-taġen qabel. Imma fil-papra le. Le, il-papra l-aħjar minn medium temperature. Alright. Issa wekk naqbad waħda mill-brist. L-importanti, naqblu l-melħ, skużani, u nagħmlu l-melħ fuq il-biċċa tal-ġilda. Dal-mod, tiġi crispy. Taf li nħobbnu żaħjina l-melħ ħoxxonek. Għax fuq hawnhekk, fuq il-flesh, inti di trida ma tiġi tibqa' daqshekk waxx na trid tinżel. Allura. Allura nitfa' l-għadra, dik jgħinna biex tirrenderja kemm jgħidu bl-Ingliż, render it down. U titfaħħa hekk. Xejn, ġivera, u la mammiltu xejn, xejn, lażittlu butil, lażittlu zejn. Għanda l-er u ta' fett. Tista' ġivera, għanda l-er u ta' fett. Għabda l-mod. Dejjem li salmu. Jek fettara, jek ta' għamlu zum fuq it-taġen, mill-ewwel jaqba tħerreġ iż-żejt naturali tal-papra. Ta' tħerreġ eżattament, vera. U dak iż-żejt jiena soltu nżommu, u eżempju jek tkun tagħmel il-patata tal-forn. U tużaw. Tagħmel il-patata tal-forn bħala tuma. Il-kannelloni din hemmhekk qed jagħlu. Ħadilhom 3 minuti sa kemm jagħmel. Issa di l-krema ta' s-selerja kemm minnija billi qattajna s-selerja. Krema. Għallejnija, naqas erba butir, jekk trid tagħmel naqas tok, bring it to the boil, sajjera, blendija u kemm tgħaddiha minn tlo strainer. Simple. Għandha riħa vera tfuq. Ejja ħafna. Issa jiena nħobb nagħmel. Għax ovvjament qed nipprovaw nippreparaw kollox. Meta tissajjara l-papra taqbad tamel jekk qatt mulli l-xaħam u titfala fuq hawnhekk. Il-xaħam ta' ħaddi sar żejt. U f'dan mod qed inżomma qed inżomma mojt ħafna. Ma tittamel xejn żejt magħha. Issa, sakemm di qed issir bil-mod nistgħu nibdew l-ewwel platt nistembiljew. Mela. Mekk għad intilgħu kannelloni, dak nistgħu neħuhom minn ġol plastik. Issa ħan neħjom fuq il-plastik, eżatt. U sa' kemm il-lestu l-ewwel platt nipplejtjaw fuq inkomplu nsajru l-papra, ħamur naraw l-ingredjenti ta' dawn iż-żewġ ixjiet li għandna likom. Għall-kannelloni għandna bżonn oxtail imsajjar bil-mod, aġin tal-lasagna, porċini mushrooms, basal, karfus, krema friska, spinaċi,
tew moqli u zejt tartufo. Fil-waqt li għaddix tal-papra għandna bżonn sidra u siq tal-papra, brokkoli, bajt, butir, larinċ, zejta zebbuġa, ravanell u radikjo. U għal l-ingredienti ħanaraw issa il-papra kważi l-estet issi. Fota, però nistgħu nipplejtjaw u nibdew l-ewwel plat tal-kannelloni. Mala l-ewwel pass. Għawek għandi stick blender, s-salli għal għamil. Nizzinna l-krema. U it-tella ħaftit il-krema, u b'dal mod it-tija iġġibu naqqa. Tiġi iktar. Iktar light, tara? Esek bis. Issa, għal-kannelloni, għol ma fiexċi xoħli, bħi jaskan naqbdu l-kannelloni. Kem vera kien faċli t-neħilu l-plastik u kifet naraw, baqaw. Forma sabiħa. Kif għamiltom? Esek u, issa. Ftit u l-basal. Il-basal li msajer. ħraqni fuq il-grill. Mbagħad kemm qaxxartu. Eżatt, issa. Għandna s-sos. Sa s-sos għara taqbdu dik ina qażajra rawa f'kollox. Vera tifuh ħeda s-sos. U jaqgħad jaqgħad kollox flimkien għax oxtail imur ħafna ma' affarijiet erti. Rgud veġetabbli sa affarijiet tax-xitwa, karotti, selerja, ksuwid u ma' kollha affarijiet li jmorru ħafna mal-oxtail. Ix-xelos l-istess. L-ewwel plattana. L-ewwel plattana hija ta' hawnhekk, proset. Verament sabiħ, issa nkomplu l-papra. Issa l-papra, issa, mela. Il-papra sa jarnija u issa ta' tistriħ, importanti. U baħireċ il-żejt minna. L-importanti li dejjem ix-xogħol jistriħ. Għara żgħira żejt. Sa ta' żejt. Infjużjat bil-brokkoli wkoll biex nkomplu nżomm it-toma tal-brokkoli. Infatti hekk għandu l-kulur tiegħu naqra ħadrani. U daħlu saħ biex nitressja il-plattu kol. Alright. U hekk għandi il-floret sal-brokkoli. Brokkoli. U mill-ewwel għall-battaġel. Għandi bżonn ħafna. Dak innaqra. U ħallhom jaqlew bil-mod. Ovvjament dak nżaw mal-kontur tal-papra. Issa l-magħhom. Għandi għażajra xili. Kemm inqatta żew slices. U vera jagħmel kulur sabiħ meta jkun imżajjar. U iktar u iktar qattu. U fatt qed naraw il-kombinazzjoni tal-kuluri. L-aħdar u l-aħmar flimkien. Issa ma' dil-papra għandna sos. Li sejtu minn qabel, jgħidu sos Maltes. Il-Franċiż. Malti. Ma bażikament tibbitja l-ispajt tal-bajt. U mbagħad iddaħħal il-butter bil-mod il-mod. Naqra ħin ġifieri jsplitja. Mbagħad tagħmel redaxxin bil-larinġ u ttielu. Issa papra, l-arinġ imorru flimkien. Brokkoli. Il-papra nassoċċjaw ħafna mal-larinġ nassoċċjaw ħafna mal-papra. Eżatt, ċili. Għandek kol affarijiet li. U daw, basic li daqshekk kemm tajdhom dik in-naqra. Dik in-naqra żgħira. Huma tajbin ikunu għadhom. U jiena jien ukoll mhux għax għalija biss dan il-platt. Issa hawnhekk għandi oġġett. Dala brokkoli sewwa. Imma għaddejtu bis-sikkina vera fin. Isu kuskus. Għandi nqasera minn dan id-dressing. Li għedna dak iż-żejt il-brokkoli u xejn. Brokkoli u ftit kofi. Kem kem, ma xen kella jġina. Sempliċi vera, però hemm il-moħħ wara u hemm il-kreattività u kol. Mhux la kemm. Dejjem seasoning. Il-mel. Għandna kollox perfett. Ma dak l-element li ieħor lest. Għandi l-krokets. Ħana ħu tlieta. Alright, daw ovvjament. Eżatt. Dak ma tiklu mara. Jamm jamm. Laqlihom fil-fryer. Mela, għandna krokets fil-fryer. Eżatt. U sa dan it-tant. Għanibdaw il-lessu l-affarijiet biex naqdu dan il-platt. Għanna kważi l-main course. Il-maġġoranza tal-affarijiet eħe. Eħe, huma l-esti. L-esti? Mela, nistgħu naqdu middew. Dan huwa sos Maltes kif qed tara. Vera maqut. Maqut ħafna. Isu majonez. U ħanagħmel ftit minnu il-pinsel fuq il-platt. Ġibi dak ħasservih eżatt, ħanagħmlu. Da' seku. Issa l-aħħar ftit tiegħu nużawha għal fil-witlu wkoll. Biex mhux inkunu boring. Issa dak għandna l-brokkoli. Naraw il-fjuri. Eżatt, il-floret sana. Issa, hawnhekk għandna ftit. Dak li għamilna il-brokkoli mqatta. U żidnih biż-żejt kif imħallat. Infjużjat bil-brokkoli wkoll. Issa sa dat-tant għandi l-papra nislajsiha bil-mod. Anka intu taqtaħħa tinsema li hija crispy. Issa, meta taqtaħħa tnaqtawha kontra l-vina aħna. Alright. Ħalli l-istess mhux ħatqatrinna dem, għaxin kellha dem imur lek fuq il-platt u jdejqek. Mela croquettes l-isti. Daw naqlejthom u issa traw jħadu dan il-kulur golden brown bellezza. U nistgħu nabdew nibnuhom fuq il-platt ukoll. One, two, three. Issa, għabu s-sitra tal-papra.
Wow. Il-plat għabati għad mod sabiħ ħafna. Issa wek għanna ftit għajni xis. Erga vanell, erga dikjo. U daw, biex zgur ma namlu xħela, dan għu it-tzok tal-brokkoli. Xfi it-tzok tal-brokkoli għam slajsi għajtu li s-sessiri. Issa għan edhom politi. U fl-axħem l-axħar għanna spinaċi. Għara? Spinaċi friska. Eżatt. U għandi daw, daw għu tlajf tips. Istess bellezza, għajtu toma partikolari. Għalmetta raw il-plat verament tiġi dekorat sabiħ. Fl-axħar, naqbdu naqra minn dan iż-żejt li għamilna tal-brokkoli. Iż-żejt tal-brokkoli. Naqdu kollox li mkien fil-plat. Għat-toma. Eżatt, u għandi għazajra gravy. Dak huwa. Dak hu komplot. Il-plat tagħna tal-papa. Verament. Plat tisbieħ u jiena ħan nieħu żewġ ritratti. Wieħed. Tnejn. Prosit Elin, verament prosit ovvjament aħna nieħdu dawn ir-ritratti biex intilhom fuq il-Facebook page tagħna. Nkun nistgħu nagħmlu bihom ukoll. U tarahom intu jarahom it-telespettaturi u daw kollha illi jseguna. Minn hawnhekk ammorru fuq il-mejda issa għax biex xieraq indoq dawn iż-żewġ platti bnini. Mulek qabel jiksu. Ħammorru fuq il-mejda flimkien. Elin, cheers. Cheers. Ħanduqu li kell flimkien. Mela. Għalek biċċa? Mela, jieħad dik biċċa. Eżatt, ħa nibdew minn da. Mela, ħanduqu dawn. Il-kannelloni. Tal-oxtail. Proċet, eh? Proċet? Kolla xie duqbu li vera. Tajbin, eħe. Proċet, Elin. Jħandu naqad il-papra u koll. Nerġa, nieġi zgur Nikola unie, kada liġi verament id-daw iż-żewġ ġisiz li dot, umma tajbin, un immaġina xem maktar għal-kulħat. Għal-kulħat. Grazzi, Elin. Jena nir-ringrazzja lilkom u koll u nfakkarkom fil-Facebook page tagħna jekk tkunu tidu taraw iktar ritratti mill-avventuri kollha tal-programm tagħna. Nirgħasa u koll il-Miracle Foods illi l-lum tofdinna il-papra għal-wahda me dishes illi kenna u sakemm niltaqaw il-ġimma diħna nfakkarkom appuntament iħor għal-mana għal-lum ġimma għal-program iħor Mad-Daqqa Time. Cheers!